David ili nafu minn meta kont għadni Ministru tal-Internu tal-Ġustizzja. Kien niftakar jaħdem il-bank għadu ġuvnot. Però kien diġa membru tal-MUBE, membru attiv l-MUBE. U dana għajna, ma nafx kif kienet l-okkażjoni li għajna, però mill-lura jien rajt dan huwa ġuvnot, għax ġuvnot tissejjaħlu. Dak kien naħseb fin 1969 li beda jaħdem miegħi l-uffiċċju tiegħi. U jien rajt li dan huwa ġuvnot attiv, intelligenti u għandu l-volontà li jimxi l-qudiem. L-iktar ħaġa li laqtitni, l-volontà li jimxi l-qudiem. Jimxi l-qudiem billi jagħti servizz, billi jemmen f'kawża, billi jemmen għaliex jien kont Ministru tal-Intern u tal-Ġustizzja. Għaliex jien wara mbagħad fl-1990 sirt Ministru tal-Affarijiet Barranin. U David mhux biss huwa bniedem li jaħdem f'uffiċċju, anzi, jekk tgħid il-verità, ma tantx jaf jaħdem f'uffiċċju marbut hekk. U li jaf joħloq idea ġodda, u li jaf jiddiskuti idea ġodda, u li jaf kif jmexxi ħaġa l quddiem. U jaf kif jikompli ma' idea li tkun tajtu int. Bol diri, David mhux bniedem passiv, u bniedem attiv minnu nnifsu fil-karattru tiegħu. U l-attività tiegħu kienet fisser illi hu ittieħ idea li ħaddiema tarah kif jivvimta fuq dik l-idea li tajtu int. Biex verament huwa jkun spalla miegħek biex idea li tkun tajtu jwassala fitri iktar il-bot minn li tkun tajtu inti stess. David kien dejjem miegħi biex nippropagaw din idea li Malta qiegħed għandha valur strateġiku li għandna nivvalorizzaw. Għandna nivvalorizzaw li l-Malta fl-Unjoni Ewropea. David kien wieħed minn tal-bidu li fhem di l-importanza u meta kien ikun kemm miegħi. U kemm meta kien għamel żmien ġo l-High Commission tagħna ġo Londra, dejjem baqa miexi ma' din politika mediterranja, Euro-Mediterranja li jiena kont mexxej. David kien ikun dejjem miegħi. David kien dejjem miegħi biex jkun noti ta' dak li ngħid, ta' biex dak li ngħid mbagħad jerġa' jippropagah mal-ambaxxaturi tagħna l-oħra. U kellu di responsabilità li jmexxi l-ideat tiegħi mal-ambaxxati tagħna fid-diversi naħat tad-dinja. U allura David għaw trawem verament dil-politika Ewropea li biex inkunu Ewropej b'saħħitna veri hemm bżonn ukoll nivvalorizzaw Malta. U Malta tista' tivvalorizza billi tqiegħda fil-ċentru tal-Mediterran bejn l-Ewropa u bejn il-pajjiżi tas-sud tal-Mediterran. Kien miegħi anki meta xtaq jmur l-High Commission tal-Londra. Meta waslet għall-elezzjoni, telaq mill-High Commission tal-Londra biex jiġi jaħdimni fil-kampanja elettorali. U ħadimni ħafna fil-kampanja elettorali tal-1996 fejn jiena ħriġt l-ewwel darba għal Taslima wkoll, għad-distrett ta' Taslima. Taslima San Ġiljan, Swi u dal-postijiet kollha. U jiena mhux biss tlajt mid-distrett tiegħi li huwa l-ewwel distrett, il-Ħamrun, il-Belt, fej ukoll dejjem qajt inġib minn 1971 il quddiem l-ogħla numru ta' voti fost il-kandidati nazzjonalisti kemm fil-1971 kemm dejjem. Kull elezzjoni li saret mis-71 il quddiem jiena tlajt l-ewwel darba fil-1966 mis-71 il quddiem jiena dejjem ġibt l-iktar numru ta' voti fil-distretti tiegħi. U David Kaza kien dejjem miegħi jgħinni fil-kampanja elettorali, speċjalment minn 1992 il-qudiem. 1992 il-qudiem David kien dejjem miegħi fil-kampanja elettorali.
kien jinqala biex jmur jitkellem, kien jinqala biex jagħmel lek propaganda, kien jinqala biex jaqgħad gruppi ta' żgħażagħ flimkien. Għandi ritratt f'waħda mill-foljetti elettorali tiegħi, David miegħi u ma' grupp ta' żgħażagħ li ġabhom miegħi. David għalhekk huwa bniedem li jimnaf kemm ħadem għal Malta. ħadem għal Malta bil-aqal tiegħu ta' ġuvni żagħżugħ dik il-ħabta, illum m'għadux daqshekk żagħżugħ għax iż-żmien jgħaddi fuq kulħadd, imma David kien verament baqa' leali. Raġel leali lejja bħala l-Ministru tiegħu, lejja leali fil-ħsieb tal-Partit Nazzjonalista, lejja leali biex imexxu l-Malta fl-Ewropa u fil-Mediterran. David dan huma l-merti tiegħu. David jaf jitkellem, għandu d-don tal-kelma u għandu d-don tad-dedikazzjoni. Huwa dedikat għax-xogħol tiegħu. L-istima tiegħi leh huma ġejjin mid-dedikazzjoni li għandi li wera miegħi fi żminijiet diffiċli, fi żminijiet meta Malta kien diffiċli tmexxiha l qudiem. Meta anki wara li tlajna fil-gvern 87, il-ħajja kienet diffiċli ħafna. Anki biex tmexxi l-pulizija, kemm kien diffiċli. U David dejjem kien ma' ġenbi, ħadem miegħi bis-serjetà, ħadem miegħi b'dedikazzjoni, ħadem miegħi volontà sħiħa li jara li l-fehma tiegħu timxi l qudiem. Dal-aħħar 5 snin, li David qiegħed fil-Parlament Ewropew, David twera l-ħila tiegħu fil-diversi inkarigi lill-Parlament Ewropew tagħ. Pereżempju, jekk is-Slovakkja titħolx fil-Eurozone. U David għamel biċċa xogħol kbira ħafna. Anki dal-aħħar inkarigu li għandu biex jara l-ċerti fondi tal-Ewropa. Juri li huwa gwadanja il-fiduċa ta' sħabu parlamentari Ewropew. Nawguralu il-futur li jistħollu.